il-lotta u secure coding. Ftit qatt ħasbu li stajna naqduhom flimkien. Dan il-paragun kien l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu fejn kontinwament morna mill-padeljun sportiv għall-uffiċċju, mit-tapit tal-lotta għal fuq il-keyboard tad-developer u temi bħal daw ser inkomplu nitlu fihom ma' protagonisti oħra f'attivitajiet oħra u ħanifhmu kif daw l-attivitajiet jorbtu mad-disċiplina tas-cybersecurity.